Fil-Jum Ewropew għall-Protezzjoni ta' tfal mill-isfruttament u l-abbuż sesswali, l-Amministratur għall-Internet iżjed sigur fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali, Debora Vassallo, aċċennat fuq l-użu tar-ritratti fuq il-medja soċjali mit-tfal. Saħqet li ritratti partikolari li saħansitra jkollhom it-tfal fuq il-medja soċjali jistgħu jispiċċaw ikunu s-sors ta' abbuż sesswali fuq it-tfal. It-tfal ovvjament għalihom hija trawma kbira jekk ikunu jafu li ritratt bħal dan tagħhom spiċċa barra, anke minħabba l-fatt li kollna tfal eżempju li bdew jibżgħu joħorġu għaliex jafu li ċertu ritratti qegħdin hemmhekk u n-nies ħajarfuhom eżempju. Anke l-fatt li l-online joħloq din isu l-fenomenu li inti ritratt qatt ma tista' tneħħih minn hemmhekk. Vassallo stqarret li sfortunatament il-pandemija kienet iż-żmien opportun għan-nies li għandhom l-interess jabbużaw l-itfal fuq pjattaformi virtwali. Dan għaliex it-tfal għattaw iżjed ħin online u bekk dawn in-nies ħatfu l-opportunità. Minkejja dan, Vassallo kellha kliem ta' kuraġġ għat-tfal li sofrew minn sitwazzjonijiet simili u ħeġġithom jiftħu qalbhom u jersqu l-quddiem għall-għajnuna. Aħna nofru wkoll is-servizz li huma jistgħu jirrapportaw, jiġifieri kemm through is-support line tagħna jistgħu iċemplu l-179 fejn jistgħu jitkellmu ma' xi ħadd li ħajjofrilhom l-għajnuna u jekk forsi jiddejqu jitkellmu jistgħu wkoll jagħmluh online, jiġifieri permezz tal-website tagħna li hija bismartonline.org.mt jistgħu jitlu fuq il-website għandek il-report abuse button jistgħu jikklikjaw fuqha jitlu hemmhekk u jikdbulna minn xiex ikunu għaddejjin. Intant, anke l-Kummissarju għat-tfal Pauline Miċeli saħqet fuq il-kampanja Bismart Online u appellat lill-ġenituri u lill-dawk li jieħdu ħsieb it-tfal biex iżommu kuntatt ma' tfal u jsegwu dak li jkunu qed jagħmlu online. Kull sena jkun hemm tema differenti u din is-sena t-tema hija fuq self-generated material, jiġifieri dawk ir-ritratti kif bdejna ngħidu lit-tfal jikkrejaw huma stess u li jistgħu jkunu ta' natura sesswali allura mbagħad once li jkunu shared online ħajsir abbuż fuq it-tfal.